l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Project Green għad feċċejn inqas minn 30 tunnellata ta' skart goff minn 4 siti differenti li ġew identifikati u allokati mill-Gvern biex flok jiġu żviluppati jinbidlu f'aktar spazji miftuħa li jkunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Il-postijiet li jinsabu f'Ħallija, Ħalluqa ta' Ġorni f'San Ġiljan u Ħallkirkop u li fuqhom setgħu jinbnew mill-inqas 30 blokkat appartamenti se jkunu qed jinbidlu fi spazji miftuħa u ħodor għall-familji bħala parti minn wed oħra mwettqa mill-manifest elettorali Malta flimkien. B'hekk fl-iqsar żmien possibbli Project Green telqet il-proċess fuq dawn l-4 spazji li se jtejbu l-ħajja ta' madwar 7,000 familja u bdiet bi preparazzjoni għat trasformazzjoni ta' dawn is-siti fi spazji pubbliċi. L-iskart li nġabar ivarja minn skart ta' kostruzzjoni għal plastik u biċċiet tal-amara fost oħrajn li ntremew illegalment u li setgħu faċilment ittieħdu f'ċentri għall-iskart goff jew mormijin permezz ta' servizzi offruti mill-kunsilli lokali. Kollox Project Green se tirriġenerat minn 1000 metru kwadru tard f'żoni residenzjali li qabel kienu markati għall-iżvilupp. Il-Perit Beverly Costa li Chief Operations Officer ta' Project Green spjegat kif l-Aġenzija qed taħdem fuq id-diżinji tas-siti ħalli jiġu preżentati lill-awtorità tal-ippjanar. Hawn il-Perit Costa spjegat li d-diżinji tas-siti wkoll se jiġu preżentati lill-kunsilli lokali rispettivi għal aktar konsultazzjoni. Iltqajna mas-sindki biex nifhmu eżatt il-bżonnijiet tal-komunità u s'issa naddafna dawn l-artijiet ħadna s-surveys tagħhom u beda id-disinn. Dawn id-disinji issa ħajġu preżentati lill-komunità. Waqt li ringrazzjat lil ħaddiema ta' Project Green, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli spjegat li qed ħares il-qudiem biex ix-xogħol ikompli miexi kemm fuq dawn is-siti kif ukoll fi spazji oħrajn li din l-entità qed taħdem fuqhom. Xogħlijiet hemm bżonn isiru biex dan il-ġnien dan l-ispazju flok jinbena issa jinfetaħ għal pubbliku u naraw bliema mod jista' verament ikun għad gawdija tal-komunità kollha kemm hi.